Illum se naqra storja ta' Lina Brogdorf mill-ktieb Il-bib numru 11. L-istorja daqsxejn differenti l-istil ta' Lina Brogdorf hija blaqta umoristika. L-istorja jisimha Inkwit fil-ġenna. Irrid nagħmel kumment żgħir dwar din l-istorja peress li din l-istorja nkitbet qabel ma Dun George Preka sar qaddis. Għalhekk hemm aċċenn żgħir għal fatt li sa meta inkitbet din l-istorja ma kellna l-ebda qaddis Malti. L-istorja mela jisimha Inkwiet fil-ġenna. San Pietru der inkwitat. Kienet ċemplet il-qampina l-kbira. Sar il-ħin li jinfetaħ il-bib il-kbir tal-ġenna għal dawk li waslu dak il-jum. Imma l-bib kien għadu magħluq. Mhux soltu. Pietru magħruf għal puntwalità kien hemm qtuħ fis-sistema tal-elettriku. U allura l-ebda kompjuter ma beda jaħdem. Il-bib maġġur ma setax jinfetaħ bla elettriku. Dan kien każ rari, tant rari li Pietru nesa fejn kien refa l-muftiħ li fi żmien kien juża biex jiftaħ il-bib l-antik. Jaf li refaw f'post li jsibu żgur, imma dan il-post fejn hu? Fittex f'kull kexxun kbir jew żgħir tal-iskrivanija, fittex saħansitra fil-kxaxen sigriti, imma l-muftiħ qab. Naturalment f'waqt bħal dak kien jeħtieġ li d-deċiżjonijiet isiru malajr u bil-qalbu. Lil min iqabbad forsi jgħinu. Hemm fuq trid toqgħod b'seba' għajnejn biex tkun ġust, effiċjenti u ma tirfes kallijiet ta' ħadd. Aktarx li l-elettriku nqata' minħabba sajjetta kbira li faqqet għal arrieda. U sajjetti dan l-aħħar kien ikun hemm spiss minħabba xi tilwim li jinqala bejn ċittadini anzjani u oħrajn ġodda li tilgħin bil-gżuz. Mela, beda jirraġuna waħdu Pietru. Din l-affari tas-sajjetti aktarx li taqa' taħt il-Ministeru ta' Santa Barbara. U l-inqas skont ma jgħidu l-Maltin, u l-Maltin jafu sew xi jgħidu. Ħalli nibatilha messaġġ elettroniku. U x'qed ngħid, m'hemmx elettriku, forsi bit-telefon. U le, lanqas għax tiegħi speċjali u jaħdem bl-elettriku biss. Issa sew. Nibgħat lis-segretarju tiegħi u jfittixha. Dik taħdem qrib ta' Pawlu fid-Dipartiment tal-Maltin. Imma bil-ħaq dawk amalgamaw sew ma tal-Ewropa u mursibhom inkella seta' jfittex lil min u inkarigat mill-elettriku, mill-computers. Imma ftakar li Mallim kien għadu ma ddeċidiex il-min se jażel bħala kap għal dawk id-dipartimenti. Kien is-sajf u l-membri tal-kabinet kienu kollha msifra. Mela reġa' għal Barbara. Dera jien. Qam bil-mod minn fuq is-siġġu ta' quddiem il-kompjuter mitfi, ġabar u gheadsets madwaru ħwejjex tqal u goffi, fetaħ il-bib tal-uffiċċju x'ħin b'kombinazzjoni jara ma' wiċċu lis-segretarju. Tarraflu xi ħaġa dwar il-missjoni li kien biħsiebu jqabdu u li kienet urġenti. Imma għajla laħaq fetaħ fommu li ma waqfux li jħoru qallu li hu wkoll kellu problema urġenti li teħtieġ tissolva malajr kemm jista' jkun. Għalhekk ġie jiġri bla nifs biex ikellmu? Dan ġara li fost il-ġemgħa ta' wara l-bib ta' barra inserta kien hemm xi Maltin. Dan kien każ rari. Il-Maltin twajba kemm tridhom, għaddisin sa minn ġu fommhom, purċissjonijiet bil-mijiet, lob tan-nar bl-eluf, wedijiet bil-miljuni, marċijiet tal-banet ma tgħoddhomx. Imma ma jirnexxilhomx jiddubbaw bolla mill-Vatikan li tiddikjara li huma qaddisin, jaħasra mank wieħed biex iżoddilhom ħalqhom. U din kienet biċċa nkwit ieħor, għalkemm mhux ta' priorità daqs l-affari tal-bib maġġur. U biex jistqar kollox, jekk il-bib idum magħluq, il-parruċċani
isibu mezz ieħor biex jidħlu. Ħaj ma jommi, l-aktar il-Maltin dawk moħħhom jilħqilhom, imorru mill-bib ta' wara. U bi kliem mellisi, Pietru kellu suspett li xaħmu wkoll. Jaf jaqdihom Giuseppi u joħroġ is-sellum it-twil, għafolja kollu msewwes u l-imgħallem ma ħarreġlux permess għal wieħed tal-alluminju. Oħra, jekk jirnexxielu jitla' xi Malti, dan kien każ li jobbliga lil Pietru biex jordna li jinfirxu t-tapit il-ħomor, iħejji biex idoqqu l-qniepen kollha tal-ġenna u jlesti x-xampanja l-ċelebrazzjoni u li jkun hemm banda tistennih wara l-bib ta' barra bil-mur talib kollox. Imma, sadattant, is-segretarju insista li Pietru jismax qed jgħidu. Iva, hemm xi ħadd Malti wara l-bib. Dan kien jafu, mhux għax hu is-segretarju ittawwal mit-toqba tal-muftiħ, le, jaħasra Piet, u mhux ta' dawn l-affarijiet u bniedem tal-affari tiegħu. Laqas li ma kienx ta' xieda kemm il-darba tal-irġulija tiegħu. Dak il-Malti tant beda jgħajjat jagħmel briju li jinstema' saħansitra minn wara l-bib magħluq. Mela x'seta' nqalalu? Irċieva xi messaġġ fuq il-mobile li beda l-inkwiet dwar l-4 soldi li ħalla. Disgwid dwar fejn kellu jindifen, xejn minn dan kollu. Aktar serja l-affari, dan il-klient beda jinsisti li ju jismu Antonin Borċ Abela Grixti Fenek. Hawn waqfu Pietru. Ora jekk jismu Antonin, dak mhux Malti, għandek xi żball alfabetiku fil-lista. Is-segretarju beda jonfoħ biex juri lil Pietru li fl-aħħar ser telfu il-ftit sabar li kellu u li kien wasal f'konklużjoni ħażina. Mhux aħjar jisma' l-istorja kollha. Mela, l-anġlu tal-bib ta' barra beda jmerieħ lil dan it-tali Sur Antonin u jieġbu li fuq ir-reġistru hemm miktub Ninu Borċ. Is-segretarju mar bħeffa ifittex fuq ir-reġistru maġġur tas-segreterija tal-awla ta' ġewwa. La darba l-kompjuter ma jaħdimx u sab li mniżżel bħala Antonio Sive Ninu Borċ. U Borċ biss mingħajr it-titlu Abela Grixti Fenek. Pietru għala għajnej ħal-kull ma beda jirraġuna is-segretarju. Jaħasra dan kollu telf tal-ħin, din kwistjoni li setat tissolva wara dik tal-muftiħ tal-bib. Fl-aħħar is-segretarju baxxa rasu għal dak li qal Pietru u spiċċaw biex marru tnejn flimkien lejn id-dipartiment ta' Pawlu u Barbara. Tajt xejn, għall-inqas daħluhom mill-ewwel u kienu lesti li jisimgħuhom. Ma tantx der li qed jieħu pjaċir Pawlu għax qisu lilu warbuh u bdew jindirizzaw il-problema tal-muftiħ u tal-kompjuter lil Barbara. Xtaqet tgħinhom dana kollu. L-aktar li setet twedhom kien li se tirranġa ruħha is-sistema tal-elettriku billi jitressaq proposta li ma jsirux aktar sajjetti. Imma b'daqshekk, dik mhux soluzzjoni immedjata. Fl-aħħar Pawlu li bħas-soltu kien medi jikteb littri, waqt li moħħu kien f'Pietru u li l-sienu kien ilu jieklu biex inigżu, qabeż u qal: "Ara Piet, inti ħasra moħħok ma tħadmux. Mhux aħjar issib il-muftiħ u tfittex tiftaħ dak li mbirek bieb, għax ma tmurx sad-dipartiment ta' Sant Antnin. Dak jaqdik, dak ikun jaf fejn hemm l-affarijiet mitlufa kollha, kemm tas-sema u kemm tad-dinja. Isma' minni u mursa hemm. Issa billi ġej teqretaw, jien x'nista' nagħmillek, dak kollu telf ta' ħin." Tajt kemm lebtu Pietru s-segretarju u ġibdu għan-naħa tad-dipartiment ikkonċernat. U kemm tfixklu f'anġli żgħar li kienu qed jilagħbu fuq is-sħab. Fit-triq waqfuh bosta qaddisin oħra għax qalbhom ħebrithom li mill-bixra tiegħu kellu xi inkwiet serju. Għandek tajt fil-ġenna wkoll issib minn il-kurzità ta' melbieħ, imma hu ma setax jiftaħ qalbu ma' ħadd. Tajt isibu hemm lil Toninu jew iħallihom jistennew xi siegħa. Dak Franġiska mill-aħjar, imma ħej kemm xejn artab, kollu sabar u għajla jaf xi tfisser l-aġla
Għalhekk jirnexxielu jsibhom l-affarijiet mitlufin fuq kollox. Dan ma kienx qed jistennihom dak il-ħin, ma kellhomx appuntament miegħu u biex ikun jaf fejn qegħdin l-affarijiet kollha l-mitlufa ikollu jiġri, ixuf, jiġifieri ħares lawnu lin u jfittex, u jitkixxef u jqasqas ma' dik u ma' dak. Imma b'xorti tajba sabu l-Toninu fl-uffiċċju għalkemm der li kellu x'jagħmel mhux ftit. Kellu qudiemu reġistru daqs illum u għada. Bil-fors, bl-affarijiet kollha li jinsterqu u jintilfu fid-dinja kollha, u milli jidher dan l-aħħar fil-ġenna wkoll. Bid-differenza li fil-ġenna ma jinsterqux affarijiet, jintilfu biss. Ora l-min qed nara, fex nista' naqdik Piet? Lilek rari naraka waħdejja? Tgħidlix li ntilfitlek xi ħaġa hux? Allu kollu ħlewwa u bil-leħen baxx Toninu waqt li refa' għajnejh minn fuq ir-reġistru. Imbagħad Pietru erħilu jitmasħan u jirrakkonta il-praspura li ġratlu. Toninu ma setax juża l-kompjuter għax kieku f'ħakkatajn kien isiblu l-muftiħ. Allura beda jikkonsulta ir-reġistru kbir li kien jiksil l-iskrivanija kollha ta' qudiemu. Pietru ħaser se jitlalu u beda jserraħ minn fuq sieqa l-oħra waqt li iħokk rasu u drabi wkoll il-barba. Għax ma tpoġġiġ bil-qiegħda, ipprova jgħinu Toninu. Toqgħodx tinnervja ma tfixkinni. Hawn neħtieġ li nkun kalm u mhux nara l-min joqmos qudiemi. M'għandix sabar, wieġbu l-ieħor. Isma' minni u serraħ għax dan xogħol li jaf jieħu l-ħin. Bidu rieħ poltruna kbira u Pietru beda jiġbor il-libsa twila u l-kappa biex ikun jista' jpoġġu sew fuq il-poltruna. Waqt li kien qed jagħmel hekk, idu ħasset xi ħaġa ħiebsa f'wieħed mill-bwiet tiegħu. Dak qam jiġri biex jara x'kienet. Ma rridx jemmen lil għajnejh meta fidu lemaħ il-muftiħ tal-bib maġġur. Ma jistax ikun għax jien ġa fittix dawn. Dawn xibra sparuma. Din xi logħba tiegħek Ton. Żgur li inti tfajtuli hawn? Għajdli fejn kien. Min kien ħaduli? Qed narak titbissem. U naf li għandi raġun. Tkellem. Mhux aħjar tfittex tmur tiftaħ dak l-imbirek bib. Issa l-importanti u li sebtlek il-muftiħ. Mhux għalhekk ġejt hawn. Kollu minnu dan, gerger Pietru, waqt li bil-muftiħ fidu l-waħda u bl-oħra jixxotta l-araq tal-inkwiet li kien xaqq għalih, ħabrek biex jitlaq il-barra. U bil-ħaq nirringrazzjak Ton tal-li ħlistni minn din il-bawxata. Ara li kliem ma ħadd, tibqa' bejnietna din. Inkun nafulek. U jekk ikollok bżonn xi ħaġa, żiedlu minn taħt l-ilsien u b'nofs qalb Pietru. Grazzi. Ħaġa waħda se nitolbok. Fittex iftaħ il-bib u lil dak l-imbirek Malti li jismu Ninu, jew Antonio, jew Tony Borċ, fittex daħlu u toqgħodx tfettet miegħu. Qallu waqt li jemżu. Amen, wieġbu l-ieħor bleħen żor. Issa qed nifhem kollox. Ġifieri int kompliċi jah! Ibqa' żgur li ser iddum ma tarani quddiemek. Saħħa! U hemm tispiċċa l-istorja tagħna miktuba minn Lina Brogdorf, Inkwiet fil-ġenna.